L-eks Prim Ministru Kap Nazzjonalista Lorenz Gonzi iddefenda sensiela ta' deċiżjonijiet li ħa flimkien ma' nies li għadhom jiddettaw id-direzzjoni tal-Partit Nazzjonalista sal-lum, deċiżjonijiet li bihom impona l-awsterità fuq il-poplu meta kellu tmexxija tal-Gvern fidejh. F'intervista ta' sija fuq ir-radju tal-Knisja ma' Andrew Azzopardi, Gonzi ftaħar fuq bosta affarijiet li qal li jagħmel meta kien Prim Ministru. Biex jiġġustifika l-piżijiet fuq il-poplu, qal li l-kriżi li feqqet mal-2008 kienet l-ikbar waħda. Skontu, akbar minn dak li ġara waqt pandemija meta bosta negozji madwar id-dinja kellhom jalqu kawża tal-imxija. U anke jekk fi żmien li kien imexxi r-rata tad-dejn kienet ferm ikbar millum, kienet din l-iskuża li uża biex jiddefendi l-politika tal-Partit Nazzjonalista. Però kritika wkoll ħafna fuq l-awsterità lilek. Ma austerità fis-sens li id-differenza dak iż-żmien kienet isma' fl-Unjoni Ewropea biex isalvaw l-Unjoni Ewropea u biex isalvaw l-Euro bħala munita, l-istruzzjonijiet mill-Kummissjoni Ewropea kienu l-pajjiżi kollha jridu jippruvaw iżommu id-deficit tagħhom taħt 3%. Din it-tip ta' politika għadha ir-regola tal-Partit Nazzjonalista tant li l-kap tal-lum Bernard Grech għalli jekk jolgħu l-prezzijiet tal-enerġija barra jolgħu f'Malta u żied ukoll l-għajnuna tal-Gvern fis-settur mhux sostenibbli. Bl-istess ħsieb, Gonzi kompla jiddefendi d-deċiżjoni li l-piżijiet jitfaħħom fuq in-nies għax skontu hekk taħdem il-biċċa. Dak iż-żmien aħna il-pis enormi li kien waqa' fuqna biex inżommu l-elettriku għaddej, il-fabriki għaddejjin, eċetera, kien jirrikjedi li nieħdu ċertu deċiżjonijiet. U bħal meta ddefenda dak li ħamm minn but in-nies, iddefenda dak li hu sħabu daħlu f'buthom. Dwar id-deċiżjoni ta' żieda ta' 500 euro fil-ġimgħa lilu nnifsu lill-Ministri qal li kellu jispjega aħjar. U anke defenda l-ħatra ta' Edifen Akadami bħala President ta' Malta, inqas minn ġimgħatej qabel ma kien irriżenja minn Prim Ministru. F'ġimgħa fejn il-Prim Ministru Robert Abela kellu jiġed il-qorti jiddefendi l-pożizzjoni ta' Malta fuq l-immigrazzjoni regolari, bħal Bernard Grech Gonzi tkellem kontra l-politika tal-Gvern Malti għas-settur. Dwar id-dħul tad-divorzju f'Malta attakka lil min ried jintroduċih u qabbelhom ma' ħallelin. Impruvaw indaħluhom bil-kwietek isna xi ħallil qed jibexxa il-bib biex nitru ħalli ħadd ma jaqbadna. Hekk iridu nagħmlu dal-affarijiet u fil-każ ta' divorzju hekk ġara. Fl-intervista ma ddejjaqx anke jgħid li fil-Parlament huwa vvota kontra r-rieda tal-maġġoranza tal-poplu fir-referendum li approva dħul tad-divorzju f'mument minnhom għalhekk. In-nies illum jinsew